kollox jista' jkellmek dwar l-imħabba tiegħi jekk biss tisma' bil-widna tal-Ispirtu. Il-preżenza tiegħi miegħek, l-imħabba tiegħi huma l-affarijiet li jserħuk li jiċċirkundaw lil ħajtek. Aħseb ħafna fuq il-fatt li ma jistax ikun hemm diviżjoni bejn tifel jew tifla fiduċjuża fil-ħallieq tiegħu jew tagħha. Ir-rigal tiegħi għalik huwa s-sens tal-viċinanza tiegħi. Dan is-sens għandu jolqot kull aspett ta' ħajtek. Dejjem ara fija li wedtek dak li ħadd ma jista' jwedek, li kapaċi nikkonverti dawk il-wediet f'realtà sabiħa li mhumiex tajbin wisq biex ikunu veri. Il-wediet tiegħi ma jintilfux minħabba nuqqasijiet umani, sakemm wieħed tassew jiddispjaċih min nuqqasijiet li jkun għamel u jersaq għandi biex permezz tas-saċerdot jirċievi l-maħfra u t-tiġdid min-naħa tiegħi fis-sagrament tal-qrar. Għidli fil-bidu ta' kull ġurnata bil-intenzjoni tiegħek li żżomm fit-triq li jiena urejtek. It-triqat tiegħi jridu jiġu applikati fid-dettalji ta' dik il-ġurnata. Imbagħad it-triq tiegħi tidher dejjem aktar ċara għalik. Uża dak kollu li jiena tajtek. Inti qiegħda tafda fil-wediet tiegħi. Fuq dan jiddependi kollox, li inti tibqa' tafda fil-wediet tiegħi.